Fil-ġurnal Malta Today il-membru parlamentari nazzjonalista Graziella Gallia ħarġet tikkritika l-fatt li l-bini mill-privat għadu għaddej f'San Pawl il-Baħar waqt li residenzi qed jiżdidulhom is-sulari fuqhom alla volja dawn skont il-permessi neċessarji. Fi klima stess dan qed iħalli impatt negattiv fuq is-sistemi infrastrutturali. Minkejja dan l-eks sindku ta' San Pawl il-Baħar reġa' taxqita la darba mhux biss ma semmitu xi, iżda hu pubblikament magħruf li hemm proposta l żvilupp li qed imexxi missiera f'isem żewġ klijenti tiegħu fil-konfini tal-istess lokalità li jarmi l-każi li semmiet idin li tinsab f'żona fejn ma jistax ikun hemm żvilupp, jiġifieri ODZ. Dan anki jekk il-każ ta' missiera ġie żvelat ġimgħa ilu mill-Gazzetta Kulħadd, waqt li Graziella kienet għaddejja wkoll tikkritika proposta fuq art fil-Manikata li hija proprjetà tal-Gvern. U meta l-Awtorità tal-Artijiet tat il-garanzija tagħha li dik l-art ma setax tiġi żviluppata minħabba li l-Gvern ma kellu l-ebda intenzjoni li jibdel l-iskop għaliha, Gallia baqgħet biss tixet id-dubji tagħha billi fuq Facebook iddikjarat li nisperaw nistennew u naraw. Il-kulħadd kienet ġustament iddiskrivit il-każ tal-missier u l-bint bħala jiskruplaw kif u fejn jaqblilhom. Issa l-ħadd li għadda fil-Malta Today Graziella Gallia reġgħet fetħitilha. Din id-darba fuq żvilupp skont il-permessi u l-iskuża tagħha din id-darba kienet li skonta dan qed joħloq pressjoni fuq l-infrastruttura tal-lokal. Għal darb'oħra hawn ma kellha xejn xi tajt għal proposta ta' żvilupp fuq art verġni fl-istess lokalità li qed jinbotta missiera. L-applikazzjoni quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar bil-firma ta' Ċensu Gallia titlob għal bini ta' żewġ vilel bil-pools minflok eliqi li tħallew fi stat ta' abbandun alla volja għandhom daħla li indokrata tajjeb ħafna. Din hija t-tip ta' ipokrezija tad-deputata nazzjonalista u missiera li spiss isibu xi maqdru fil-Gvern brabta ma' applikazzjonijiet li xi drabi jkunu tresqu mill-privat waqt li l-awtoritajiet li huma awtonomi ma jkunux għadhom lanqas biss iddeċidew dwarhom. Ċensu Gallia kien ukoll fil-kabinet tal-Gvern ta' Lawrence Gonzi meta twessat l-art tal-żvilupp fl-2006 fl-akbar skandlu ambjentali li qatt seħħ f'pajjiżna.